Fid-dawl li l-awtorità tal-ippjanar għaddejja bi proċess ta' konsultazzjoni pubblika dwar il-politika rurali, il-Partit Laburista qed jagħmel eżerċizzju ta' konsultazzjoni. Dan biex il-pubbliku jingħata l-opportunità jwassal l-idejat tiegħu li mbagħad ikunu mwassla quddiem l-awtorità tal-ippjanar mill-Partit Laburista. Waqt il-programm Sibt il-Punt fuq One Radio, il-pubbliku ngħata ċans jaqsem l-ħsibijiet tiegħu jew jistaqsi kwalunkwe domanda fuq il-politika rurali. Oriġinarjament kien hemm ippjanat li jsiru kollaqat mal-pubbliku, iżda dan ma setax iseħħ biex jitnaqqas it-tifrix tal-COVID-19. Għal dan il-programm kien hemm preżenti d-deputat mexxej għall-affarijiet tal-Partit Laburista Daniel Mikallef flimkien mal-Ministri Aron Farrugia u Anton Refalo. Id-deputat mexxej għall-affarijiet tal-Partit Daniel Mikallef stqar li permezz ta' dan l-eżerċizzju, il-Partit Laburista qed jaċċerta li jieħu rwol attiv fi proċessi bħal dawn u ikun li jwassal il-messaġġ tal-pubbliku qabel jittieħdu d-deċiżjonijiet f'setturi daqshekk importanti. Bħala partit, bħal stakeholders oħrajn, inħossu li għandna nagħmlu outreach mal-pubbliku ġenerali, mal-persuni konċernati, jekk nieħdu dil-politika bħala eżempju, dak il-bdiewa, għandek ir-raħal, għandek l-ambjentalisti. Bl-outreach li għamilna minkejja limitazzjonijiet anke minħabba il-kwestjoni tas-saħħa pubblika, kena diversi persuni li tru l-Partit Laburista waslu l-idejat jew il-concerns jew affarijiet li jistgħu jaraw introdotti min-naħa tagħhom.